Fi stqarrija mill-Ministeru għall-Intern tħabbar li d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili temm b'suċċess missjoni ta' 5 ijiem ta' assistenza lil poplu Libjan fil-Muniċipalità ta' Qala Saba, hekk kif 20 ta' djar inħakmu minn nirien li s-sors tagħhom ma setax jiġi stabbilit. Matul dawn il-jiem, 5 uffiċjali Maltin taw l-assistenza tagħhom billi analizzaw is-sitwazzjoni u mill-arfin tagħhom issottomettew ir-riżultati preliminari tagħhom lill-awtoritajiet Libjani għal aktar investigazzjoni. Din il-missjoni saret permezz ta' mekkaniżmu Ewropew għal protezzjoni ċivili li permezz tiegħu pajjiżna qed joffri għal darb'oħra għajnuna umanitarja kif għamel diġà fil-Libja stess, fil-Greċja u t-Turkija, fost oħrajn. Missjoni li matula kienu wkoll assistiti minn esperti internazzjonali mill-Estonja u l-Finlandja. Dwar dan ikkummenta d-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Peter Paul Colero. Batna 5 esperti biex nedeterminaw x'kienet il-kawża ta' dawn in-nirien u hekk għamilna fil-fatt il-missjoni kienet ta' suċċess, iddeterminajna x'kienet il-kawża tan-nirien u li ma kienx hemm kimiċi u affarijiet oħra involuti f'dawn in-nirien li kienu ministeru kbir għall-poplu Libjan u għaddejna l-informazzjoni kollha lill-awtoritajiet Libjani sabiex jistgħu jkomplu issa il-proċessi tagħhom. F'kitba fuq il-medja soċjali, il-Ministru Byron Camilleri qal li dan huwa l-mod kif id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili illum qiegħed juża r-riżorsi u l-arfin li għandu biex jassisti mhux biss lill-familji f'pajjiżna iżda anke dawk barra minn xtutna.